Ir-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa dwar is-sitwazzjoni tas-saltna tad-dritt f'Malta huwa kundanna oħra għall gvern Malti li tappan ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Dan ir-rapport isegwi dawk tal-Greco, tal-Manival u tal-Kummissjoni Venezja li l-gvern qed jinjorhom u jkompli jwebbes rasu biex ma jimplementax ir-rakkomandazzjonijiet li qed isirulu. Dan qalu l-kelliema l-affarijiet barranin Carmen Sudbonici waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tlieta. Il-Partit Nazzjonalista nirrepeti illi huwa deċiż illi jiddefendi r-reputazzjoni ta' pajjiżna u jieħu ħsieb li jagħmel dak kollu possibbli biex ir-reputazzjoni tajba tagħna terġa' tiġi lura għal dak li kienet qabel u li finalment kienet dik li għamlet l-iktar suċċess għal-reputazzjoni kbira ta' pajjiżna. Carmen Sudbonici qal li qatt ma kellna naslu sawn u issa għandu jkun il-Gvern Malti li jaġixxi mill-ewwel u jimplementa ir-rakkomandazzjonijiet li saru. Ma tistax tkompli twebbes rasek fuq punti fundamentali, speċjalment meta qed tintbagħat barra il-messaġġ li hemm ċerti nies fil-pajjiż li huma viċin tiegħu li jistgħu jagħmlu dak kollu li jridu u ma jiġrilhom xejn. Il-membru parlamentari Ewropew Roberta Metsola qalet li sfortunatament matul l-aħħar 6 snin rajna każ wara l-ieħor fejn il-Prim Ministru għażel li jiddefendi l-ħażin u lil min wettaq il-ħażin u dan detriment tal-poplu Malti wawċi. Beda bit-tneħħija tal-segretarji permanenti, kompla bit-tneħħija tal-Kummissarju tal-Pulizija u l-Kap Kmandant tal-Forzi Armati. Il-Gvern mbagħad fetaħ attakk kontra l-Ombudsman, tant li l-Ombudsman ħa il-Gvern il-qorti. Il-Gvern ħataf l-FIAU, l-Aġenzija tal-Gvern kontra l-ħasil tal-flus, għamel ħatrit mill-iktar partiġani fil-ġudikatura, fil-korp tal-Pulizija rajna ħerba sħiħa b'kummissarju ġej u sejjer u fl-Armata qed iqumu dubji anki dwar kif qed isir l-ingaġġ din minn barra l-inġustizzi fil-promotions. Dan waqt li l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Rosalind Borch-Knight qalet li għall-kuntrarju l-Partit Nazzjonalista jrid jaħdem biex f'Malta tissaħħaħ id-demokrazija. Partit Nazzjonalista għandu manifest elettorali għal din l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li titkellem dwar varji proposti. Għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm preżenti wkoll il-kandidata għall-elezzjoni lokali f'Ħaltarxien Anabel Marmara.